Sa nofslu li ju ta' din is-sena kont ngħix ħajja normali, kont inqis din innifsi bħala jidhem li kont b'saħħti li ma kelli ebda problema ta' saħħa. Minn f'Lulju law ħajt inqalbet ta' taħt fuq. It-tumur kien kanċerus, kien kanser. Irrid ngħid li għamilt momenti fejn kont muġuħ u għad ninkun muġuħ. Moment diffiċli ħafna emozzjonalment, jiddu diffiċli ħafna fejn inti f'daqqa waħda ħajtek tinqalib ta' tfol. Min why me, kont qed tistaqsik, why not me? Kif jista' jkun li mhux jien tanta nies li għandhom kanser. L-iktar ħaġa faċli li nistgħu nintefgħu fil-comfort zone tagħna, nserħu moħħna li aħna m'għandniex bżonn, il-community chest fund m'għandniex bżonn. Lajnuna, għax għanna l-flus aħna, jew għax mustaqbalna l-marda, ma il-verità, id-dover tagħna huwa li ngħinu għal min bħalissa illum waqt li qed nisimgħu dan il-dan, waqt l-istrina stess hija dejjem momenti diffiċli kemm lokalment f'pajjiżna, kif ukoll għall-kura mal-imata, l-appell tiegħi jieqa naturalment ejja nagħtu bħalma dejjem tajna biex insostnu. Nsostos din is-sistema jiena meraviljuża ta' għajnuna li nexxina nolqu biex minn verament jgħid fil-bżonn dak li għajnuna jsibu.